Kull ktieb diġitali li ssib fuq l-Octavo itik il-faċilità li tirrekordja lilek innifsek taqra. Ħdejn kull paġna għandek issib żewġ buttunijiet. Il-buttuna li tirrekordja hija t-tieni waħda. Din se ssiba f'kull paġna. Biex tirrekordja għafas il-buttuna tar-recording. U jekk jitolbok permess għal mikrofonu kemm tafas Allaw. Jekk tafas l-istess buttuna, tinduna li din inbidlet f'kaxxa. U hekk tkun taf li dan qed jirrekordja. Biex twaqqaf ir-recording erġa' fasa. Irrepeti l-istess proċess għal paġni l-oħrajn. Sabiex tisma' recordings li tkun għamilt, għafas it-tliet tikek ten fuq. U għafas recordings tal-vuċi. Sabiex tismagħhom għafas il-buttuna play.